B'investiment ta' 40 miljun euro fuq medda ta' 3 snin, is-servizz pubbliku se jagħmel investiment kbir fit-teknoloġija. Segretarju permanenti ewlieni Mario Kutajjar qal li dan l-investiment se jtejjeb il-kwalità tas-servizzi governattivi mogħtija liċ-ċittadin. Dan kif se jiġi iffaċilitat it-trasferiment tal-informazzjoni bejn il-Ministeri u d-Dipartimenti. Il-viżjoni li jmiss hija dik li inti tagħti l-informazzjoni darba lill-Gvern. Jiġifieri jekk pereżempju se tbiddel l-indirizz m'għandekx għalfejn tafża nofs Malta li biddilt l-indirizz. Allura dan l-investiment se jgħin biex ukoll hemm il-maniġjar aħjar tad-dejta, ma mhux biss. Hemm proġett li huma maqsum f'diversi biċċiet se jgħin anki biex anki ċerti dokumenti tkun tista' taċċesshom aħjar, sistemi aħjar fis-saħħa, fis-servizzi tas-saħħa u l-aċċess tad-dejta tkun tista' tiġi trasferita minn ministeru għal ieħor biex iċ-ċittadin jinqeda ferm aħjar. Fil-preżent, id-Dipartiment tal-Gvern qed jaħdmu għal rashom u qed ixekkel is-servizz. Dan l-investiment il-50% minnu se jkun iffinanzjat minn fondi Ewropej se jwassal fost oħrajn għal aċċess aħjar tal-informazzjoni, diġitalizzazzjoni ta' dokumenti, sistemi li jmaniġġjaw l-informazzjoni, tisħiħ l-infrastruttura ta' servizzi eżistenti u koordinazzjoni aktar effettiva fost l-entitajiet governattivi. Illum il-ġurnata bit-tradizzjoni nistgħu ngħidu hekk ħafna dipartimenti u ħafna entitajiet tal-Gvern jaħdmu b'mod iżolat li aħna ngħidulhom jaħdmu f'silos. B'investiment bħal dan li idum 3 snin għaddej u 40 miljun ġifieri mhux ftit, se nkunu qed inġibu databases jitkellmu bejniethom almenu. U allura dik tgħin ħafna fl-aċċess. Dan l-investiment se jkun qed jingħaqad ma' kullana ta' investimenti li s-servizz pubbliku għamel fl-aħħar snin, bilan ewlieni li iċ-ċittadin u n-negozjant igawdi dejjem minn servizz aktar effiċjenti. Bħalma tiġi għamilna f'dawn l-aħħar 4 snin meta ħloqna l-One Stop Shop Online, meta ħloqna diversi sistemi anke fil-Business First li permezz tagħhom tiġa gawdew kemm iċ-ċittadini li jiġu bżonn is-servizzi tal-Gvern u kemm anki negozjanti li fejn qabel pereżempju kellek tiddum iktar minn xarej biex inti kollok permess għal-negozju tiegħek illum il-ġurnata fi 3 massimu jinżillek il-numru u l-permess tal-negozju tiegħek.